Għad ħsibtu kemm hawn ikel differenti? Hawn ħafna ħafna ħafna. Għandhom toma, forom u kuluri differenti. Xi ikel ġej mill-pjanti, xi ikel ġej mill-annimali. Biex inkunu b'saħħitna, importanti li niklu ikel minn kull tip. Hawn ħafna gruppi ta' ikel differenti. Ejja naraw x'qalu xi tfal bħalkom dwar l-ikel li jħobbu jieklu. X'ismek inti? Jien jisimni Jack. U xi tħobb tiekol? Iħobb nikol il-ħaxix u l-frott. X'taf tgħidli fuqhom? Hawn ħafna kuluri u forom differenti. U minn fejn ġejjin il-ħaxix u l-frott? Il-ħaxix u l-frott kollha ġejjin minn pjanti jew siġar. Għal xiex tajbin għalina? Il-frott u l-ħaxix jgħinuna biex jagħtuna s-saħħa u biex ma nimirdux. Jgħinuna wkoll biex jagħtuna l-enerġija biex naħdmu u nilagħbu. U kemm għandna nieklu ħaxix u frott? Għandna niklu ħaxix u frott ma' kull ikla li niklu. Iktar ma nieħdu kuluri differenti, iktar aħjar. U inti kif tħobb tieħodhom il-ħaxix u l-frott? L-iktar li nħobb huwa s-soppa ta' tzunnarija, il-bżar mimli u l-insalata tal-frott frisk. X'ismek inti? Jisimni Anka Lejja. U xi tħobb tiekol? Inħobb niekol ħobb saġin u ross. X'taf tgħidli fuqhom? Dawn ngħidulhom ċereali għaw ħafna tipi differenti. U minn xiex magħmulin? Il-ħobb saġin u il-ħobb solaġin magħmulin mit-tqiq. It-tqiq nġibuh mill-qamħ. Il-ross ġej minn pjanta. Għaliex tajbin għalina? Dawn jagħtuna l-enerġija biex naħdmu u nilagħbu. Jekk niklu minn tat-tepis ma raħjar għal saħħitna. U kemm għandna nieklu minnhom? Tajjeb li niklu minn tal-grupp taċ-ċereali ħafna drabi kuljum. U inti kif tħobb tiekolhom? Jien nħobb nikol aktar il-ħobs biż-żejt u l-aġin jew ross biċ-salza tat-tadam jew piżelli. X'ismek inti? Jien jisimni Julian Kakija. U xi tħobb tiekol? Jiena nħobb nikol patata. X'taf tgħidli fuqha? Hawn ħafna tipi ta' patata, tista' tikkolha f'ħafna modi differenti, mollija, max, il-forn u anke moqlija. U fejn tikber il-patata? Il-patata hija parti minn pjanta u tikber taħt l-art. U għaliex tajba għalina? Il-patata tajba lina xittina l-enerġija biex nilagħbu u naħdmu. U kemm għandna nieklu patata? Għandna niklu għadha spiss, imma m'għandniex niklu ħafna patata moqlija għax minħabba żejt. U inti kif tħobbha l-patata? Jiena nħobb l-iktar il-patata żgħira, mollija bit-tursin, nikolha bil-qoxra b'kollox. X'ismek inti? Jisimni Nif Borċ. U xi tħobb tixrob? Inħobb nixrob il-ħalib. X'taf tgħidli fuq il-ħalib? Il-ħalib hawn kemm ħalib abjad kif ukoll tal-kulur bħal taċ-ċikkolata, tal-frawli u tal-banana. Il-ħalib tista' tixorbu waħdu jew tista' tħaltu mal-frott, mal-breakfast cereal jew tagħmlu krema. U minn fejn ġej il-ħalib? Il-ħalib nixorbu Malta ġej mill-baqra. U għaliex tajjeb għalina l-ħalib? Il-ħalib tajjeb ħafna għalina biex ikollna għada musni b'saħħithom. Kemm għandna nixorbu ħalib? Għandna nixorbu mill-inqas żewġ tazzi kuljum, imma rridu noqogħdu attenti. Ġieli l-ħalib tal-kulur ikun fih aktar zokkor mill-ħalib abjad. U inti kif tħobb tieħdu l-ħalib? Il-ħalib nħobb nixorbu filgħodu għal kollazzjon, l-iskola fil-break u xi nkun qed nilgħab jaqbadni laċċ. Inti? Jisimni Stephanie. Xi tħobb tiekol? Inħobb nikol il-laħam u l-ħut. X'taf tgħidli fuqhom? Hawn ħafna tipi ta' laħam u ħut differenti bħal frisk tal-friża jew tal-bot. Il-laħam u l-ħut tista' tixwih, taqlih, sajru l-forn jew tagħmlu stuffat. U minn fejn ġej il-ħut? Il-laħam ġej minn animali differenti bħal baqar, nieżer, tiġiġ u fnik. F'Malta il-ħut jinqabad mill-baħar jew jitkabbar fil-fish farms. U għal xiex tajbin għalina? Il-laħam u l-ħut jgħinuna biex nikbru biex inkunu b'saħħitna, jgħinuna wkoll biex infiqu meta weġġaw u biex ikollna demm b'saħħtu. U kemm għandna nieklu minnhom? M'hemmx għalfejn nieħdu niklu laħam kuljum, speċjalment salzett, suppressat u affarijiet simili. L-aħjar li niklu tiġiġ, fnik u ħut. U għal xiex salzett suppressat u affarijiet simili biex tajbin għalina? Dawn ġieli jkollhom ħafna xaħam jew melħ. U inti kif tħobbhom il-laħam u l-ħut? Jiena nħobb l-istuffat tal-fennek u l-kebabs tat-tiġiġ u tal-ħut.
inti? Jien jisimni Joseph. U xi tħobb tiekol? Nħobb il-ġobon. X'taf tgħidli fuq il-ġobon? Hawn ħafna tipi differenti ta' ġobon, għandu toma, forma u anke kulur differenti. Il-pajjiżi jkollhom il-ġobon tagħhom. Ħafna mill-pajjiżi għandhom il-ġobon tradizzjonali tagħhom. Malta għawdex ukoll għandna l-ġobon tradizzjonali tagħna. Il-ġbejna tista' tkun friska, nixfa jew tal-bżar. U l-ġobon minn xiex magħmul? Il-ġobon magħmul mill-ħalib. Jista' jkun ħalib tal-baqra, tan-naġa u anke tal-moża. Minn xiex tajjeb għalina l-ġobon? Il-ġobon tajjeb għalina biex isaħħilna l-għadam u snien. Kemm għandna nieklu minnu? Għandna niklu ftit ġobon kuljum imma rridu noqogħdu attenti. ċertu ġobon fi ftit ċaħam u ma rridux nikluh ta' spiss. Inti kif tħobb tieklu l-ġobon? Jien inħobb il-ġbejna, inħobb nikolla fuq il-galletti, fuq it-torta u fuq il-pizza. X'ismek? Jina jisimni Kelsi Bonnici. U xi tħobb tiekol? Jina ħobb nikol ful, fazola u wazz. U x'taf tgħidli fuqhom? Dawn isibhom ħafna forom u kulur differenti. Ġili jkunu friski, nexfin u ġili tal-bott. U minn fejn ġejjin? Dawn huma żerrija ta' pjanti differenti. Għal xiex tajbin għalina? Jatura l-enerġija biex naħdmu u nilabu. Jajnuna infiqu meta u weġġaw. Jajnuna nikbru nkunu b'saħħitna. U kemm għandna nieklu minnhom? Tajjeb li niklu ful fazola u għas ħafna drabi matul il-ġimgħa. U inti kif tħobb tikolhom? Inħobb il-ful fil-kosksu, il-fazola fl-insalata, nħobb ukoll is-soppa tal-att. X'ismek inti? Jisimni Mikela. Xi tħobb tiekol? Jiena ħobb nikol il-ħelu, ċikkolata u l-pakketti. X'taf tgħidli fuqhom? Jien naħseb li għandhom toma tajba, imma rridu noqogħdu attenti li ma neħdux ħafna minnhom għax mhumiex tajbin għas-saħħa. Għal xiex mhux tajbin għas-saħħa? Il-ħelu u ċ-ċikkolata fihom it-zokkor, iċ-ċikkolata fiha wkoll ix-xaħam u l-pakketti fihom il-melħ. L-iskola dejjem jgħidulna biex naħslu sninna sew wara li nieħdu xi ċikkolata jew ħelu. Anka wara li nixorbu xi limonata jew iced tea, dawn kollha fihom ħafna zokkor u jistgħu jħassrulna sninna. Mela kemm għandna nieħdu minnhom? M'għandniex nieħduhom ta' spiss. Jiena meta li jien l-iskola ma nieħux, nieħu frott minn flok. Meta nieħu l-ħelu ma nieħux ħafna. Pakketti ma nieħux kuljum. Iċ-ċikkolata naqsam ma' maħuti jew mal-ħbieb. Ġieli timxi ħaġa minflok ħelu. Meta jaqbadni l-ġuħ nieħu taħlita ta' żbib, ġews, lews jew karawett. Dawn aħjar għas-saħħa. Rajtu kemm hawn ikel differenti? Tajjeb li tieklu minn kull grupp ta' ikel. Minn xi gruppi tajjeb li tieklu ħafna. Minn xi gruppi tajjeb li tieklu ftit. Issa tafu liema. U l-aħħar ħaġa, kunu attivi. Ilabu bil-ballun, iġru, qabżu, omu, għamlu xi sport. Għażlu intom. L-importanti li tkunu attivi kuljum.